F'ġimgħa minn bdiet topera t-taqsima kontra l-vjolenza domestika tal-Pulizija saru 45 rapport ta' vjolenza domestika. One News żar iż-żewġ tikmamar tat-taqsima fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija li huma mamra bil-faċilitajiet kollha meħtieġa biex jilqgħu lill-vittmi f'ambjent sigur. Dan diġà wassal biex saru aktar rapporti minn qabel għaliex issa l-vittmi qed iħossuhom aktar komdi li jitkellmu u jirrapportaw. Kamra minnhom hija l-vittmi fejn isiru r-rapporti flimkien ma' ħaddiema mill-Aġenzija Appoġġ. Faċċata tagħha hemm kamra tfal li fiha jkun hemm ħaddiema li jkunu mat-tfal sakemm isir ir-rapport. Is-Supretendent fih dan l-iskwadra ta' kontra droga u l-vizzji spjega li dawn it-tip ta' reati ma jħarsux lejn uċuħ. In-nies huma l-aktar nies li jiġu jagħmlu rapporti, però kellna rapporti ta' rġiel. Anke anzjani kellna ġifieri over 60s u 70s ukoll ġifieri kellna minn kull fax u m'hemmx età tat-tip ta' reat. Saħaq li l-aktar li jbatu f'dawn il-każijiet huma tfal. Uħud minnhom speċjalment kif ikunu żgħar ma jkollhomx il-vuċi jew il-leħen biex jagħmlu rapport, allura dawn kollhom joqgħdu jsofru fid-djar tagħhom kwieti fil-fiskiet tagħhom, allura dawk huma l-aktar dgħajfa u huma l-aktar nies li għandna bżonn jieħdu ħsieb. 3 ijiem biss wara li bdiet topera din l-iskwadra kien hemm każ li ġie investigat b'suċċess hekk kif is-sibt li għadda tresaq il-qorti raġel akkużat li ffastidja lil martu lil kunjati. Is-Supretendent Fenek jisħaq li l-apprezzament tan-nies niżel tajjeb mal-iskwadra. Dak ix-xi li jgħidlek il-vittma jew hekk isma' kemm imxejtu tajjeb magħna. Kellna ħafna ġifieri comments bih. U l-aggressuri ġieli wkoll jgħidu nisma' speċi mnalla kontu intom għax kont fix-xifer jiena, kieku ma ħadtux passi intom u da jiena forsi ssiet ma nafx fejn jiena. Din l-iskwadra speċjalizzata għandha 3 spetturi, il-koll bit-tim tagħhom li bejniethom jaħdmu 24 siegħa kuljum. Għaldaqstant l-appell biex min qed isofri jagħmel kuraġġ u jirrapporta. Hemm vittma iktar kemm ħaddum iżomm ġo fiha, iktar kemm ħaddum taqla ġo fiha, iktar qiegħda tbati, il-frustrazzjoni tola u jistgħu waslu għall-inċidenti xejn sbieħ bħalma sfortunatament ġieli kellna. U dawk aħna ovvjament mhux aħna biss, naħseb li ħadd ma. Allura naħseb jiena l-aħjar ħaġa nemmen li jekk għandu jkun jekk hemm xi ħadd hemm barra illi għaddej minn xi mument diffiċli ħabba dil-vjolenza għandu jagħmel qalb, jagħmel kuraġġ u jċempel jiġi għandna ħanajnu żgur.